Il-magazzin Ingliż IQ li hu magħruf sew internazzjonalment fost dawk li jħobbu x-xena tad-divertiment iddeskriva l-2024 bħala l-akbar sena għall-ispettakli f'pajjiżna. Dan il-magazzin li jiġi ppubblikat 8 darbit fis-sena għandu ċirkolazzjoni ta' madwar 10,000 persuna. Artiklu fl-aħħar ħarġa tiegħu jiffoka kompletament fuq Malta u l-avvenimenti li seħħew diġà fostna jew dawk li se jsiru dalwaqt. Il-magazzin qal kif pajjiżna is-sena li għaddiet organizza għadd ta' spettakli li attiraw ma' 56,000 persuna, inkluż ħafna turisti li ġeneraw ftit anqas minn 52 miljun euro fl-ekonomija lokali. Minkejja dan, IQ jisħaq kif din is-sena l-avvenimenti li saru sissa u dawk li se jkunu qed iseħħu mistennija jisbqu il dawk tal-2023. Jibda biex isemmi l-akbar avveniment b'xejn fl-Ewropa, l-Isle of MTV, li seħħ fuq il-Fosos tal-Furjana fis-16 ta' Lulju li għadda. Waqt li jsemmi kif fost l-oħrajn kien hemm mal-35,000 persuna preżenti għal kunċert tal-kantawtur Ingliż Ed Sheeran u mal-5,000 oħra għal dak tal-leġġendarju minn Wales Tom Jones. Iż-żewġ kunċerti saru f'Taqali. Dan flimkien ma' spettakli oħra bħal Glitch u Summer Days li saru fl-aħħar jiem. Waqt li fi ftit ġimgħat oħra naraw fostna lil grupp famuż Take That fost l-oħrajn. IQ saħaq kif permezz ta' dawn l-avvenimenti kollha fil-maġġoranza ikkonċentrati fix-xhur sajfin, Malta qed tkompli ssir iżjed attrajenti fost dawk li jfittxu tipi varji ta' divertiment u jikkontribwixxu b'mod qawwi fl-industrija turistika nazzjonali.